Fl-isem tal-Missieru tal-Iben tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidina Ġesu Kristu l-imħabba Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. U miegħek ukoll. Illum il-Knisja tippreżentalna lil San Franġisk Saverju, saċerdot, biex aħna narfu l-kwalitajiet ta' dan il-qaddis li kien wieħed minn tal-ewwel li mar ma' Sant'Ignazio ta' Loyola bħala Ġiżwita, imbagħad ukoll għażel li jmur missjonarju fil-Lvant imbiegħed, l-Indja u ċ-Ċina, ħalli jwassal l-Evanġelju. San Franġisk Saverju għal ħeġġa li kellu biex iwassal l-Evanġelju huwa wkoll protettur tal-ġurnalisti li wkoll għandhom id-dmir li jwasslu l-aħbar it-tajba b'reqqa, b'eżattezza, b'kuxjenza lil kulħadd. U għalhekk nitolbu l dan il-qaddis anke għall ġurnalisti ħalli verament jaqdu dmirhom għal ġid tas-soċjetà. B'dawn il-ħsibijiet ejjew narfu ħtijietna ħa niċċelebraw il-misteri qaddisa. Ejna mulej narfu l-imħabba tiegħek għalina meta aħna nsibu ruħna b'mod li ma nifhmux din l-imħabba. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Aħfrilna Ġesu ta' kemm ma konniex ambaxxaturi veru tal-aħbar it-tajba tiegħek, Kristu ħnina. Kristu ħnina. Aħfrilna mulej ta' kemm il-darba ix-xhieda tagħna kienet xhieda zoppa jew falsa għal verità li huwa int. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna d-nubietna, iwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. U Alla inti ksibt għalik ħafna popli bil-predikazzjoni ta' San Franġisk Saverju. Imla lilna l-koll bl-istess ħeġġa għal fidi u kabbar kullimkien il-Knisja mqazza fl-att ta' wlieda b'ibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktib tal-profeta Iżajja. Għad toħroġ fera mit-zok ta' Ġesse, għad timbet rimja minn eruqu. Fuqu jistrieħ l-ispirtu tal-mulej, l-ispirtu tal-erf u d-den, l-ispirtu tal-għaqal u l-qawwa, l-ispirtu tal-erf u l-biża tal-mulej, u laxqa tiegħu fil-biża tal-mulej. Ma jiġġudikax skont ma jidher fl-għajnejn u ma jagħtix sentenza skont ma jisma'. Iżda jiġġudika l-imsejknin skont il-ġustizzja u jagħti sentenza skont is-sewwa lill-fqajrin tal-ard. Isawwat il-kifra bix-xetru ta' fomu u b'nifs xofteħ joqtol lil ħażin. Il-ħżiem ta' ġenbejh tkun il-ġustizzja u l-fedeltà l-ħżiem ta' qaddu. Il-lupu jibda jgħix mal-ħaruf, il-leopard mal-gidi u jiraw flimkien l-oġol u ferħ liljun daqsxejn ta' tfajja li suqhom. Il-baqra u l-ors jiraw flimkien u l-friħ tagħhom flimkien jistrieħu. Liljum bħal gendus jikol it-tiben, it-tarbija tal-ħalib titlieb fil-ħofra tas-serb u t-tifel miftum idaħħal idu fil-bejta tal-lifa. Ma jagħmlux aktar deni u anqas ħsara fuq il-montanja qaddisa kollha tiegħi, għax mimlija il-art bl-arfin tal-mulej bħalma l-baħar u miksib lil-mijiet. Imbagħad jiġri f'dak il-jum li l-erq ta' Ġesse jieqaf bħala sinjal għall-popli. Lilu jfittxu l-ġnus u l-amara tiegħu tkun imsebħa. Il-kelma tal-mulej. Inroddu ħajr lil Alla. Tħaddar fihim l-ġustizzja u slim għal dejjem ta' dejjem flimkien. Tħaddar fihim l-ġustizzja u slim għal dejjem ta' dejjem. O Alla, għati lis-sultan il-ħaq tiegħek, il-ġustizzja tiegħek lil bin is-sultan,
biex jiġġudika l-poplu tiegħek bil-ġustizzja u bil-ħaq l-imsejknin tiegħek flimkien tħaddar fihim l-ġustizzja u slim għal dejjem ta' dejjem. Tħaddar fihim l-ġustizzja u slim kotran sa ma jintemm il-qamar, is-salta minn baħar sa baħar u mixmara sa truf l-ard flimkien tħaddar fihim l-ġustizzja u slim għal dejjem ta' dejjem. Għaxu jeħles il-fqir li jsejjaħlu u lill-imsejken li m'għandux min jgħinu. Iħenna d-dajjef u għal-fqajjar, il-ħajja tal-fqajrin isalva flimkien tħaddar fihim l-ġustizzja u slim għal dejjem ta' dejjem. Ismu jibqa' jissemma għal dejjem. Idum ismu sakemm iddum ix-xemx. Bih jitbirku l-ġnus kollha tal-ard. Il-popli kollha jsejħulu għini flimkien tħaddar fihim l-ġustizzja u slim għal dejjem ta' dejjem. Ejja mulej bil-qawwa kbira tiegħek, dawwa l-għajnejn il-qaddejja tiegħek. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelu skont San Luqa. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien Ġesu tqanqal bil-ferħ mill-Ispiritu Santu u qal: Infaħrek mis-sirsit is-sema u l-ard, għax inti dawn il-ħwejjeġ ħbejthom il-min għandu l-erf u d-den u wrejthom l-iċkejknin. Iva missier, għax lilek hekk għoġbok. Kollox kien mogħti lili minn missieri u ħadd ma jaraf minnu liben ħlief il-missier, u anqas minnu l-missier ħlief liben u dak li lilu liben irid jarrafulu. Imbagħad dar lejn id-dixxipli u qal lilhom weħedhom: Ħenjin l-għajnejn li jaraw dak li qegħdin taraw intom, għax kif ngħidilkom jien ħafna profeti u slaten rridu jaraw dak li qegħdin taraw intom u ma rawx, u jisimgħu dak li qegħdin tisimgħu intom u ma semgħux. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Qatt sibtu ruħkom ikkonfonduti, ma tafux taqbdu taħsbu, ma tafux taqbdu tgħidu, ma tafx kif u min ser temmen. Aktar u aktar meta tisma' aħbarijiet kontrastanti min jgħid ħaġa u min jgħid oħra, u kważi kultant wieħed jgħid il-maqlub tal-ieħor, aħbar kontra l-oħra fuq l-istess suġġett. Qatt sibtu ruħkom f'din is-sitwazzjoni? Mhux darba u tnejn, mhux veru. Għax kulħadd għandu l-perspettiva tiegħu, jiġifieri il-mod kif iħares lejn l-affarijiet mill-lenti tiegħu. U allura daqsxejn diffiċli biex kulħadd ikun oġġettiv, jiġifieri bla ebda preġudizzju. Aħna il-koll għandna in-nuċċali tagħna, mhux biex naraw ċar biss, imma biex naraw minn dak li aħna naħsbu. Imma llum fl-ewwel qari ukoll il-profeta Iżajija ipoġġina f'mument fejn ngħidu imma dan veru. Imma dan li qed jgħid il-profeta Iżajija jista' jsir. Intom tiftakru x'eqrajna. Għad toħroġ fera mit-sok ta' Ġesse, għad timbet rimja minn eruqu, fuqu jistrieħ l-Ispiritu tal-mulej u jkompli. Dan ma jiġġudikax skont ma jidher fl-għajnejn, ma jagħtix skont sentenza skont ma jisma', iżda jiġġudika
l-imsejknin skont il-ġustizzja u jagħti sentenza skont is-sewwa lill-fqajrin tal-art. U jkompli, mbagħad il-ħżiem ta' ġenbeħ tkun il-ġustizzja, il-fedel tal-ħżiem ta' qaddu, il-lupu jgħix mal-ħaruf, il-leopard mal-gidi, jiraw flimkien l-oġol u l-ferħ tal-jum u daqsxejn ta' tfajjel isuqhom, il-baqra u l-ors jiraw flimkien, il-frieħ tagħhom flimkien jistrieħu, l-jum bħal gendus jiekol it-tiben u t-tarbija tal-ħalib titlieb fil-ħofra tas-sriep u t-tifel li għadu jitwielet miftum idaħħal idu fil-bejta tal-lifa. Ejduli intom din hijiex stampa irreali tgħid ma jistax ikun. Kif qatt jista' jkun lill-liljun jiekol it-tiben, il-ors mal-gendus u l-bqija dak li qed jgħid hawnhekk il-profeta Iżajija. Din l-istampa li jrid ipoġġi qudiemna, din l-aħbar li qiegħed jagħtina. Dak li qedtilkom fil-bidu. Tikkonfondi. Min għandu raġun? Il-profeta Iżajija jew le? Min għandu raġun? Għandu raġun il-profeta Iżajija. Imma tafu għaliex jista' jkollu raġun il-profeta Iżajija? Għaliex aħna min-naħa tagħna rridu nkunu umli u ċkejknin. Dak li qal Ġesu fil-Vanġelu. Jekk ma jkollniex din l-umiltà, jekk fid-dinja ma ssaltanx l-umiltà li nilqgħu il-verità li ġejja minn Alla, allura dak li qal il-profeta Iżajija veru narawh diffiċli, veru narawh impossibbli, imma Ġesu għalhekk illum bil-ferħ tal-Ispirtu Santu tkellem quddiem Alla l-Missier u qallu nirringrazzjak b'infaħrek Missier Sid is-sema u l-art tal-li inti dawn il-ħwejjeġ ħbejthom il-min għandu l-erf u d-den u wrejthom li ċkejknin. ċkejknin mhux m'għandhomx żmien, ċkejknin mhux għax ma twalux, ċkejknin għaliex m'għandhomx pretensjonijiet. Nies b'qalb ta' tfal umli, nies innoċenti. Dak li jrid ikollna biex nilqgħu l-aħbar it-tajba. U dik l-aħbar li tidher impossibbli f'għajnejna, u dik l-aħbar li tidher tant kontrastanti quddiem aħbarijiet oħrajn li nirċievu mid-dinja, aħbarijiet ta' ġlied, ta' gwerer, ta' għerq, ta' inġustizzji. U għalhekk dak li qal il-profeta Iżajija narawh diffiċli u impossibbli. Ma l-aħbar it-tajba ġejja minn Alla l-imbierek. Dak Alla li rrid nilqgħu f'qalbi, narfu b'moħħi imma mhux b'ħafna pretensjonijiet. Alla ma nistax infittxex il-verità tiegħu bil-filosofija ta' moħħi u ta' qalbi. Imma rrid nfittex il-Alla bil-umiltà, bil-verità u bl-imħabba. Illum il-Knisja kif għedna fil-bidu tippreżentalna il-San Franġisk Saverju, Ġiżwita li ta' ħajtu biex iwassal l-aħbar it-tajba fil-Vant imbiet, l-Indja, ċ-Ċina. Ma kienu żminijiet faċli, ma kienu żminijiet ħfief, kienu għadu martijiet li qed jiġu skoperti, hemmhekk kien għadu art li ħadd ma jaf biha, imma kienet li wasselet il-ħeġġa lil dan il-qaddis li jmur iwasslilhom l-aħbar it-tajba. Dik l-aħbar li aħna l-koll nixxenqu għaliha. Aħna nafu biha, imma l-qajnija. Aħna nafu bl-aħbar it-tajba, imma ngħixuha. Dan li qed ipoġġi qudiemna il-kelma tal-Alla llum. U l-aħbar li tal-profeta Iżajija isseħħ meta jseħħ il-bidla f'moħħna u f'qalbna b'umiltà kbira quddiem Alla l-Missier.
Ejja wissa flimkien noffru t-talb u x-xewqat tagħna l-Alla l-imbirek bl-interċessjoni wkoll tal-Qaddis San Franġisk Saverju. Għall-Knisja mulej, Papa, fijiet, saċerdoti, lajċi, kollha kemm aħna li niffurmaw il-Knisja ħajja ħalli nkunu aħna ambaxxaturi veru tal-aħbar it-tajba fid-dinja kollha. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għad-dinja ħalli tilqa' din l-aħbar it-tajba. Mhijiex aħbar li trid il-poter tad-dinja, imma aħbar li trid il-ġustizzja, trid is-sliem, trid il-verità mal-ġnus kollha. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għall-eżiż tagħna li raqdu ir-raqda ta' dejjem biex kif nemmnu li huma fid-dinja ppruvaw jilqgħu u jifhmu l-aħbar it-tajba hekk issa jgawdu lilek mulej fid-dawl ta' dejjem. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għal kull min hu mġarrab fil-ħajja biex l-aħbar it-tajba tnissillu għena u l-preżenza tiegħek ta' faraġġ. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għalina l-koll mulej biex verament nilqgħu l-aħbar it-tajba, ngħixuha u nkunu ambaxxaturi denji ta' din l-aħbar fid-dinja kollha. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna ilqa' dan li aħna qegħdin nitolbu bl-interċessjoni ta' San Franġisk Saverju. Iqaf mad-dinja bil-kelma tiegħek l-aħbar it-tajba li huwa int li tgħix bis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tagħna ikun joġob il-Alla l-Missier li jista' kollox. Għat-tifħir u l-glorja ta' ismu, għat-tiġid tagħna tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ilqa' mulej l-offerta li qegħdin nagħmlulek fit-tifkira ta' San Franġisk Saverju. Kif hu mar fartijiet imbeda imqanqal mix-xewqa li jsalva l-bnedmin, hekk ukoll għamel li aħna nagħtu lil ħutna xhieda ħajja tal-Evanġelju tiegħek biex flimkien magħhom inħaffu lejk bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna il fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. U niżu ħajr il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġid għas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullumkien inroddulek ħajr. Għax biex timla bil-ferħ il-Knisja tiegħek fil-festa ta' San Franġisk Saverju, inti tqawwiha bl-eżempju tal-ħajja tajba tiegħu, issaħħaħha fil-erf bit-tagħlim li hu xandar u tilqa' t-talb li jagħmillek għal ħarsien tagħha. Għalhekk flimkien mal-anġli u l-qaddisin kollha intennulek l-innu ta' tifħir u ngħidu bla qiegħda. Qaddis, Qaddis, Qaddis.
Mulej Alla tal-eżerċiti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-oli tas-smawiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej. Osanna fil-oli tas-smawiet. Qaddis tas-sewint mulej intlajn ta' kull qdusija, qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien ser jingħata biex minn rajh ibati ħal ħobs, radlek il-ħajr, birek, qasam, taħ lid-dixxipli tiegħu u qal: ħudu kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara l-ikla ħal-kalċi reġarat il-ħajr taħ lid-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi tagħna. Kull darba li niklu dal-ħobs u nixorbu dal-kalċi inħabbru l-mewt tiegħek mulej sa ma tiġi. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni, u rroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċakon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek mxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-isqfijiet, mal-isqof tagħna Charles, l-isqof Joe li qed jgħinu, mal-Ministri u l-poplu tiegħek kollu. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza l-Umtalla Marija, San Giuseppe l-Apostli, San Franġisk Saverju, San George Preka l-Beati Maltin u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla, missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kol ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu kif għallimna u ridna ngħixu il-mulej Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna d-nubitna, bħalma naħfru l-minu ħatti għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek issaltna il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek. Inħallilkom is-slim, natikom is-slim tiegħi, tħares lejn dnubietna.
Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-slim u l-għaqda li jint trid fiha, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Mill-qalb inselmu u nagħtu l-paċi l xulxin l-aħbar. Ħaruf Talla li tneħħid nubit tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħid nubit tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħid nubit tad-dinja għatina il-paċi. Danu l-ħaruf Talla, danu li neħħid nubiet tad-dinja, ħenjin aħna li mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħolix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda qgħid kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Il-misteri tiegħek u Alla ikebsu fina dak in-nar ta' mħabba li bih tħeġġeġ San Franġisk Saverju għas-salvazzjoni tal-erwieħ. Ħalli ngħixu dejjem aħjar skont is-sejħa tagħna u bħalu niksbu l-premju imwiet lil ħaddiema t-tajba bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Ibarikna Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Ngħixu dejjem fl-imħabba u l-paċi ta' Kristu. Roddu ħaj lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem tal-Qudiesa tal-lum. It-talba tar-Rużarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u Newsbook Malta jew fuq il-paġna ta' Facebook u YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Infakkarkom li kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha bix-xandir tal-Qudies jista' jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lil Arċidjoċesi ta' Malta. Aktar dettalji jinsabu fuq knisja.mt/donazzjonijiet.
Fondazzjoni SEF hija fondazzjoni fiħdan il-Knisja Maltija li toffri servizzi kemm ta' prevenzjoni u kura fil-komunità lill-familji, servizzi residenzjali għat-tfal, servizz ta' residenza għan-nisa li jkunu qegħdin ħirġin minn sitwazzjonijiet ta' violenza flimkien ma' tfal tagħhom u anke servizz ta' aftercare biex imbagħad ngħinuhom kemm lin-nisa u kemm it-tfal jiġu reintegrati fis-soċjetà. Nedejna il-brand ta' Fondazzjoni SEF, brand ġdida illi turi image ġdid però bl-istess passjoni u mħabba lejn is-servizzi tagħna. Ħassejna il-bżonn illi permezz ta' dan l-image il-ġdid nwaslu verament lin-nies illi huma viċin tagħna u dawk li se jarawna il-valuri tagħna. Illum stali napprezzaw ix-xogħol imprezzabbli li tagħmel Fondazzjoni SEP u fil-waqt li qegħdin fuq l-adba tal-ġublew tat-tama. Inħoss li rebranding u x-xogħol li qed jagħmlu u li joħolmu li jagħmlu fiż-żmien li ġej Fondazzjoni SEP qed jagħti tama, qed jagħti sinjal konkret ta' tama lil tant persuni li se jkollhom bżonn jew qed ikollhom bżonn jużaw is-servizzi tagħhom. Iru tal-iben tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tana smat talbtana, eħle sejna wieqaf mana. Glorja l-Missieru l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik ismat talbtana, dak li twilet għalina rrid ikun ibnek bħalna. O Ġesu aħfrinna d-nubitna, ħarisna min-nar tal-infern, ħulġenna l-erweħ kollha wejn dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Illum ukoll nikkontemplaw u naħsbu fil-misteri tad-dbatija. L-ewwel misteru meta s-Sinjur Ġesu Kristu kien fl-ort tal-Ġetsemani jagħmel l-orazzjoni u għereq l-araq tad-demm. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, jekk li tint kif fis-semek da fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum, għafrinna d-nubitna, palma nafru lil-minu ħati għalina, u la daħannix fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni, amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewtana, Slima amen. lik Marija bi grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewtana, Slima amen. lik Marija bi grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewtana, Slima amen. lik Marija bi grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa
imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja l-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem, amen. Marija Santissima, urina li inti jomna, għalik isma talb tagħna dak li twilet għalina rrid ikun ibnek bħalna. O Ġesu aħfrinna d-nubitna, ħarisna minn nar tal-infern, ħulġenna l-erbeħ kollha u għejn dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. It-tieni misteru tad-dbatija, meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu kien marbut mal-kolonna u flagellat. Missierna li jinti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek. Jekk li titint kif fis-sema hekk hawn fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna d-nubitna palma nafru l-minu ħati għalina, u la daħannix fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni, amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Slima amen. lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Slima amen. lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Slima amen. lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Slima amen. lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Slima amen. lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Slima amen. lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Glorja l-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Kif Santu. kemm il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem, amen. Marija Santissima, urina li inti jomna, għalik isma talb tagħna, dak li twilet għalina rrid ikun ibnek bħalna. O Ġesu aħfrinna d-nubitna, ħarisna minn nar tal-infern, ħulġenna l-erbeħ kollha u għejn il-dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. It-tielet misteru tad-dbatija, meta s-Sinjur ta' Ġesu Kristu kien inkurunat bil-kuruna tax-xewk. Missierna li jinti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, jekk li titint kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna d-nubitna palma nafru l-minu ħati għalina, u la daħannix fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni, amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Slima amen. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Slima amen. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa,
imbierak il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bi grazzja mimlija il-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bi grazzja mimlija il-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bi grazzja mimlija il-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria al-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik ismat talbtana dak li twilet għalina li tikun ibnek bħalna. O Ġesu għafrina d-nubietna, ħarisna minn nar tal-infern, ħulġena l-erbeħ kolla u wejn il-dawk l-aktar li għandhom bżon tal-ħnina tijek. Il-raba misteru ta' dbatija, meta s-sinu ta' Ġesu Kristu kien mob bis-salib minant Pilatu sal-Kalvarju. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, jekulli titint kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna d-nubitna bħalma nafru lil-minu ħati għalina u la daħannix fi tiġrib iż-żeħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bi grazzja mimlija il-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bi grazzja mimlija il-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria al-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna għalik ismat talbtana, dak li twilet għalina rrid ikun ibnek bħalna. O Ġesu għafrinna d-nubietna, ħarisna minn nar tal-infern,
خل ġenna l-irbeħ kollha wejn dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Il-ħames u l-aħħar misteru tad-tbatija meta s-Sinu ta' Ġesu Kristu kien mislub pas-salib u wara 3 sigħat ta' agonija miet għalina u għal dnubietna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, jekk inti kif fis-semek da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrina d-nubitna, bħalma nafru lil-minu ħati għalina, u la ddaħħalniex fi tiġrib, iżda ħlisna mid-denija, ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewtana, ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewtana, Slima ammen. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewtana, ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewtana, Slima lik ammen. Marija bi grazzja mimlija il-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewtana, ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewtana, ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewtana, ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewtana, ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewtana, Slima ammen. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewtana, ammen. Gloria al-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem, ammen. Flimkien ejjew nitolbu t-talba, slima lik Sultana, om tal-ħnina, ħajja ħlewwa u tamatana, slima lik li lek najtu, għaliex aħna t-turufnati u li teva, li lek nitniedu aħna li nibku nolfu f'dan il-witt ta' dmuħ, ejja mela avukata tagħna, dawar lejna dawk il-għajnejn tiegħek u tal-ħnina, u rina wara dan it-turufnament lil Ġesu, frott imbirek tal-ġuftijek, o ħanina, o pija, o ħelwa, o verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa għal-bżonnijiet tal-Knisja, missierna li jinti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, Ikulli titint kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-nubitna bħalma nafru lil-minu ħati għalina, u la ddaħħalniex fi tiġrib, iżda ħlisna mid-denija, Slima ammen. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewtana, Gloria al-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. kif kemm il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem, ammen. Niftakru fl-erwieħ tal-Purgatorju għatijom mulej il-mistriħ ta' dejjem. Id-daw ta' dejjem jiddililhom. Jistriħu fis-slim. Amen. Għatijom mulej il-mistriħ ta' dejjem. Id-daw ta' dejjem jiddililhom. Jistriħu fis-slim. Ammen. Għatijom mulej il-mistriħ ta' dejjem. Id-daw ta' dejjem jiddililhom. Jistriħu fis-slim. Ammen. Litanija
mulej ħnina, mulej ħnina, Kristu ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina, mulej ħnina, Kristu smana, Kristu smana, Kristu il-qattal btana, Kristu il-qattal btana, missier eternalla, ħenna lina, Iben Alla li fdejt id-dinja, ħenna lina, Spiritu Santu Alla, ħenna lina, Trinità qaddisa Alla ħenna wieħed, lina, imqazza Marija, itlob għalina, imqazza Alla, itlob qazza għalina, xebba ta' xbejbiet, itlob għalina, Om ta' Kristu, itlob Om għalina, il-Knisja, itlob għalina, Om il-ħniena, itlob għalina, Om tal-grazzja talla, itlob għalina, Om muxebba, itlob għalina, Om it-tama, itlob għalina, Om li zjed safja, itlob għalina, Om li zjed nadifa, itlob għalina, Om u xebba, itlob għalina, Om bla teba, itlob Om għalina, li tisħoq kull imħabba, itlob għalina, Om tal-aġeb, itlob għalina, Om tal-parir it-tajjeb, itlob għalina, Om ta' min ħalaqna, itlob għalina, Om ta' min salvana, itlob għalina, xebba kollok aqal, itlob għalina, xebba li tisħoq kull qima, itlob għalina, xebba li tisħoq kull foħrija, itlob għalina, xebba kollok seta, itlob għalina, xebba kollok ħniena, itlob għalina, xebba dejjem marbuta malla, itlob għalina, mera tal-qdusija, itlob għalina, tron tal-erf, itlob għalina, bidu tal-ferħ tagħna, itlob għalina, amara tal-Ispirtu Santu, itlob għalina, amara ta' kull grazzja, itlob għalina, amara ta' kull tiba, itlob għalina, warda mistika, itlob għalina, torri ta' David, itlob għalina, torri tal-Lavorju, itlob għalina, dar tad-deb, itlob għalina, arka tal-aqda, itlob għalina, bib tas-sema, itlob għalina, kewba ta' filodu, itlob għalina, saħħa tal-morda, itlob għalina, ken tal-midinbin, itlob għalina, faraġ tal-migranti, itlob għalina, faraġ tal-imniktin, itlob għalina, għajnuna tal-insara, itlob għalina, sultana tal-anġli, itlob għalina, sultana tal-patriarki, itlob għalina, sultana tal-profeti, itlob għalina, sultana tal-apostli, itlob għalina, sultana tal-martri, itlob għalina, sultana tal-konfessuri, itlob għalina, sultana tal-verġini, itlob għalina, sultana tal-qaddisin kollha, itlob għalina, sultana mlista mingħajr l-ewwel teba, itlob għalina, sultana mtella fis-sema, itlob għalina, sultana tal-Rużarju mqaddes, itlob għalina, sultana tal-familja, itlob għalina, sultana tal-paċi, itlob għalina, ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, Afrinna nitolbuk mulej, ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, ismana nitolbuk mulej, ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, ħenna lina, itlob għalina qaddisom Alla. biex ikun jistħoqina dak li wedna Kristu. Għatilinna għaddeja tijek mulej Alla nitolbuk, li ngawdu dejjem is-saħħa fil-ruħ u fil-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza Marija dejjem Verġni inkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Sammik l-Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida, kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-dimonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Int l-aqwa fost il-qtajja tas-sema. Itfa bil-qawwa ta' Alla fil-qiegħ tal-infern li x-xitan u l-ispirti ħżina l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Slim għalik, ħarries tal-feddej, warus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek l-ibnu, fik Marija edet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi, kum missiera lina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja, aqlanna l-grazzja, il-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina, San Bastian Martri, itlob għalina, San Turrocco, itlob għalina, San Paul missierna, itlob għalina, San Publio, itlob għalina, San George Preka, itlob għalina, Beato Nazio Falzone, itlob għalina, Beata Adeodata Pisani, itlob għalina, intom għaddisin protetturi tana. itolbu l-Alla lina.
U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla għeda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek. Int li tgħix bis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikkun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirka l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirka l-kbirhom Talla Marija Santissima, imbirka l-imqazza u Immakulata Konċezzjoni tagħha, imbirek it-tluq glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uom, imbirek San Giuseppe Arus Kastissimu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.